Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ma jistax ikun kompliċi mat-tip ta' skema li adotta l-Gvern fil-kwistjoni tal-finanzjar tal-binja tal-Parlament il-ġdid. Għaldaqstant sieden li l-Gvern jiċċara l-pożizzjoni tiegħu fuq il-finanzjar tal-Parlament il-ġdid b'dibattitu parlamentari. Il-Gvern lesta parti kbira mix-xogħol ta' kostruzzjoni qabel ma ddiskuta l-finanzjar. Fil-Parlament Joseph Muscat qal li għandha tintrafa r-responsabilità ta' min se jorbot it-dħul ta' gvernijiet futuri. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista mhuwiex kontra l-Special Purpose Vehicle, madankollu minn dan il-proġett il-poplu mhu ser jieħu xejn. Kull ma jagħmel il-Gvern għal Joseph Muscat huwa li qed jisraq flus ta' taxxi li l-ġenerazzjonijiet futuri għad iridu jħallsu. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-kumpanija li waqqaf il-Gvern għal finanzjament tal-Parlament il-ġdid ser tieħu r-renti tal-VZ u l-MIA, kif ukoll ser tiddisponi mill-proprjetajiet tagħhom mingħajr ma l-Parlament ikollu leħen fuqhom. Xi ħaġa li hija inaċċettabbli għal Joseph Muscat. Il-kellim ewlieni Laburista l-Finanzi Carmenu Vella qal li l-Gvern jista' jaħbi id-deficit imma ma jistax jaħbi id-dejn. Mhux biss qed iħalli d-dejn u jippretendi li wliedna l-qudiem iħallsu dak id-dejn, imma l-fażi li wasalna fiha llum illi se nagħmel id-dejn illum. Se noħodlok mir-revenues tal-futur, allura inti x'se jibqalek biex id-dejn tħallsu u dik hija problema kbira. Charles Manjon qal li fil-mozzjoni tal-Gvern tħallit barra kumpanija oħra li kellha tgħaddi ir-renta tagħha. Apparti iż-żewġ proġetti tal-viża u tal-ajruport kien hemm proġett ieħor li kien indikat li dħul minnu ħajmar hemmhekk imma ġie maqtuħ il-barra issa xi ġiet intavolata il-mozzjoni. Allura mistoqsija tiġi kif ħajamel tajjeb għal dak it-telf ta' revenue. Edward Cicluna qal li bid-deċiżjonijiet tal-Gvern qed jorbot id-dħul mit-taxxi ta' gvernijiet futuri. Jikrieħ lil din kumpanija dak kull ma jagħmel huwa arranġament li l-kumpanija tixtrih u fl-istess ħin imbagħad tiċċarġa l-kera. Beħed ieħor jista' jkun bejn 8 u 10 miljuni fis-sena illi fil-fatt huma jiġu mit-taxxi.